Aktar persuni fis-settur tan-negozju jesprimu qbil dwar il-pjan tal-Partit Laburista li ser iwassal għal roħs ta' 25% fil-kontijiet tad-dawl u roħs ta' 5% fil-kontijiet tal-ilma. Mawa News jitkellem Edwin Vella, negozjant tal-ġojellerija. Jgħid li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma kif huma bħalissa qed ikollhom effett negattiv fuq in-negozju tiegħu għaliex l-infiq tan-nies naqas sostanzjalment. Huma qegħdin bħalissa tariffi aħna jolqtuna bħala settur tan-negozju, jolqtuna bħala household ukoll. Biss l-iktar ħaġa li tinteressana aħna huwa l-spending power tal-klijenti. Kif in is-sitwazzjoni bit-tariffi kif huma, ovvjament l-spending powers tal-poplu, tal-pubbliku, tal-klijenti tinħass. Dan in-negozjant jgħid li r-roħs fuq il-kontijiet tad-dawl u l-ilma ħajolqot lilu lin-negozjanti oħrajn bħalu b'mod tajjeb minn 3 aspetti. Naqblu ma' dan it-tip ta' tnaqqis għaliex kif edna ħajolqotna minn 3 aspetti, ħajolqotna minn qasam tar-residenti tagħna fin-negozji, imma l-iktar ħaġa importanti li ħajibqa' iktar flus fidejn fil-klijenti u l-klijenti se jkollhom iktar flus sabiex jonfqu fin-negozji tagħna madwar Malta u Għawdex. Mawa News jitkellem ukoll Albert Galdes, sit ta' ristorant. Qal li l-pjan tal-Partit Laburista fuq il-kontijiet tad-dawl u l-ilma se jħalli aktar flus fil-bwiet tan-nies. Naturalment jekk dawn l-affarijiet iseħħu ċertament li ħajatu nifs il kulħadd. Aħna ovvjament il-iktar ħaġa diffiċli li nsibu huma l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Jiena nispera li dan kollu li ntqal f'dawn l-aħħar jiem iseħħ illa li żgur anke kif kellimni ta' qabli li da ħajħalli iktar flus fil-bwiet in-nies u awtomatikament jiġġenera iktar xogħol. Dan in-negozjant qal li l-fatt li huwa bħala konsumatur se jkun jista' jagħżel meta jirċievi l-kontijiet tad-dawl u l-ilma se tgħinu ħafna biex iqassam l-ispejjeż. Il-fatt li konna il-żmien eżatt ta' meta forsi anke għażla tagħna li nażlu il-żmien ta' kemm inkunu rridu l-kontijiet kull xahar kull xahrejn hija tajba wkoll toġobni. Żied li proposta bħal din tista' tgħin ħafna lin-negozji li jiddependu mill-fattur staġjonali. Xi ħaġa interessanti wkoll tkun li ċerti żmien li aħna nkunu għaddejjin minnu, speċjalment fix-xitwa, ċertu konsum xorta jibqa' jsir illa li inti meta inti tiftaħ għan-nies ċertu konsum isir xorta. Ikkunx jista' jsir illi forsi ċerti kontijiet jitħallsu f'peak time iktar meta wieħed jiġġenera forsi iktar flus fis-sajf milli fix-xitwa.